Il-Partit Nazzjonalista kompla imaqdar l-inizjattiva Stabilta dan kif waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista wan jistaqsa lid-Deputat Nazzjonalista Giulio Zara jekk taqbilx mal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech meta qal li din l-inizjattiva it-tfarfir taż-żeba. L-inizjattiva Stabilta fuq il-blikel essenzjali tfarfir taż-żeba kif qal il-Kap Bernard Grech għal darba darbtej? Il-Kap Bernard Grech naħseb kien ċar fl-ispjegazzjoni tiegħu. F'dan ix-xahar li fih daħlet fis-seħħ din l-inizjattiva li tiżżomm stabbli il-prezzijiet ta' 400 prodott essenzjali tal-ikel, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech tenna li l-Gvern b'inizjattiva qed ifarfar iż-żeba u l-umdità għal darba darbtej. Dan intqal mill-Kap Nazzjonalista Bernard Grech sar ħadd stess. Qed jipprova jikkumbatti l-problema tal-umdità ġoddar. Inaħħi t-farfir taż-żeba u jerġa' jisboħ fuqu. Hekk qed jagħmel il-Gvern. U hekk jagħmel dal-Gvern ikollu ż-żeba qed tfarfar għax għandu l-umdità u jisboħ fuqha. Apparti it-maqdir dwar din l-inizjattiva kemm il-Kap Nazzjonalista u d-deputat tiegħu Giulio Zara kien hemm ukoll ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar li kien ikkontesta elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista għalli li kell bi prezz stabbli parti mill-inizjattiva ta' stabilta fil-prezzijiet qabdek l-iskorbut marda tas-seklu 18. Kassar kritika l-inizjattiva ta' stabilta u għalli jekk tikol biss l-ikel ta' stabilta u skontu din il-lista tal-Labor tqabdek din il-marda ġejja minn żmien il-Kavallieri u l-Kursara li kienet taqbad lil baħħara fuq vjaġġi fit-tul. L-iskorbut hija llum marda rari f'pajjiżi żviluppati u taqbad għax ikollok nuqqas ta' vitamina C.